Il-mart ma tindunax bih mill-bidu. U meta tara fl-ewwel sintomi, xi drabi mingħajr ma trid ma taċċettax, ma temminx. Weda ta' trasparenza, kontabilità, gvern nadif. Darren. Dok ma ksirtomx? Darren, ma naħsibx. Imma. Ma taħsibx li ksirt gvern nadif? Jien konvinti li żammejt il-kelma. M'hemm l-ebda tip ta' investigazzjoni kriminali fil-konfront ta' Keith Schembri. Huwa l-investigazzjoni. Mu vera hija gidba. Għadu kif qal gidba. Sfaċċata. Tnejnem. U qed ninkwieta li l-awtoritajiet flok ma jipproteġu lilna, iċ-ċittadini, qed jipproteġi lilhom. Umar bil-daw kemm bil-kaxxi. Problema tal-maġistrat. Jerfaħħu. Problema tal-maġistrat. Mhux hekk jerfaħħu. Dawn l-aħħar 4 snin kienu esperjenza għall-poplu Malti. Esperjenza li għalmitna illi fil-politika bħal fil-ħajja l-apparenza mhijiex kollox. Il-mistoqsija tiegħi din għal din l-elezzjoni għal daqstant inti sejjaħ lil poplu Malti biex jivvota kontra l-korruzzjoni? Bla dubju ta' xejn. Sewwa jirbaħ żgur. Jien hekk mallem, jien hekk dejjem emmint. Ministru, jiena kburi illi nereq l-araq ta' ġbini għall-poplu Malti. Jiena kburi illi nereq l-araq ta' ġbini għall-pajjiżi. Imma jiena qatt li se nereq bil-korruzzjoni. Jiena nażel Mażel Malta. Tas-sewwa, it-triq tal-onestà, it-triq tal-integrità, it-triq ta' pajjiżna, it-triq tal-poplu Malti wawċi. L-għażla hija ċara, l-għażla qegħdin hawn għaliha, l-għażla se ngħiduha il-kol flimkien. Jiena, intom, aħna, il-kol flimkien ngħidu jiena nażel Malta. I stood up to be counted. Jina stajt nibqa' fejn kont. Kelli paga aħjar, kelli ġobb aħjar, kelli sitwazzjoni aħjar, imma ġejtaw għax rid nagħti is-sem tiegħi. U jien dak l-appell li nagħmel lil kulħadd, kemm min qiegħed fil-politika, anke min mhux qiegħed, agħti is-sem tiegħek ukoll. I did not create this mess. I'm trying to clean it up.